Is-sit Iranjan ta' Pilatus Bank f'Malta li Sadr Hashemnejad li bħalissa jinsab l-Amerika fejn jaffaċċja akkużi serji ta' ħasil ta' flus u li kiser is-sanzjonijiet ekonomiċi tal-Istati Uniti talab lil qorti tneħħi l-apparat li għandu masiqu li hu ntis sabiex isegwi l-moviment tiegħu. Skont rapport ippubblikat minn Inner City Press intqal li l-imħallef Alison J. Nathan marat l-ebda raġuni għaliex kellha tneħħi l-apparat li għandu masiqu li hija forma ta' klippa li ma tistax tinqala. Rapporti qed jindikaw li l-avukati mid-ditta Amerikana Steptoe & Johnson jirrappreżentaw l-Ali Sadr qed jakkużaw dewmien twil f'dan il-każ. Infatti ismieħ tal-każ jista' jdum ma jibda sa Marzu tas-sena d-dieħla. Ali Sadr ġie arrestat fl-Istati Uniti f'Marzu tal-2018 akkużat b'ħasil ta' flus u li kiser is-sanzjonijiet tal-Istati Uniti kontra l-Iran. Il-Bank Pilatus kien spiċċa fl-attenzjoni pubblika wara li l-ġurnalista Daphne Caruana Galizia akkużat lil Sida għal numru ta' reati fosthom ħasil ta' flus, tixħim lil politiċi Maltin u trasferimenti kbar ta' flus lejn l-Azerbajġan. Wara il-qtil ta' Caruana Galizia f'Ottubru tal-2017, ir-riżulta li Ali Sadr kien fetaħ libel f'Arizona kontra Caruana Galizia biex kontu jipproteġi ir-reputazzjoni tiegħu. Huwa kien talab kumpens ta' $40 miljun. Ftit ta' xhur wara iżda l-Awtorità Bankarja Ewropea kienet esprimiet tħassib sinifikanti dwar il-mod kif ħadmet l-MFSA meta ħarġet l-awtorizzazzjoni lil Bank Pilatus u suppost supervizjoni li kellha tagħmel l-awtorità. Il-Bank Pilatus kien ġie reġistrat f'pajjiżna f'Diċembru tal-2013, jiġifieri xahar biss wara l-aħħar transazzjoni illegali li nkixfet mill-investigaturi Amerikani.